Il-Ħadd li ġej filgħodu ġimagħtejn biss qabel l-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju, il-Prim Ministru Mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela se jindirizza mas-rally ieħor Laburista f'Tafarsina Ħal Qormi. Rigward dan id-Deputat u Kap Eżekuttiv tal-Partit Laburista Randolph Debattista spjega raġunijiet għaliex iċ-ċittadini għandhom ikomplu jsostnu lill-Partit Laburista issa kif wasalna lejn l-aħħar tal-kampanja. Qal kif anke fl-interess tal-għaqda nazzjonali kulħadd għandu jingħaqad wara l-Prim Ministru Robert Abela biex jkompli jitwassal il-messaġġ favur is-saħħa lill-Maltin. Qed inħeġġu lin-nies biex nhar il-Ħadd jingħaqdu magħna Ħal Qormi ta' Farsina, post sinonimu mal-Prim Ministru, u hemmhekk ninaqdu kollha flimkien għaliex dal-pajjiż mhux gwerra qaddis għandu bżonn, imma għandu bżonn għaqda nazzjonali, allura wkoll qed inħeġġu lin-nies biex iġibu l-bnadar ta' Malta magħhom nhar il-Ħadd f'Ħal Qormi fl-10:30 ninaqdu wara l-Prim Ministru Robert Abela biex inkomplu nwasslu l-messaġġ tal-Partit Laburista.